Hello, jiena Ben. U jien Emma u aħna parti mill Malta Catholic Youth Network. Il-Malta Catholic Youth Network huwa l-uffiċċju f'dan il-kurja li jsib il-pastorali maż-żgħażagħ fid-dijoċesi. Ngħinu fil-kollaborazzjoni bejn il-gruppi networking bejn leaders u l-formazzjoni, pastorali maż-żgħażagħ diretta u ħafna affarijiet oħra. Ġunju li għadda kif tafu l-Arċisqof Xikluna ħabbar il-proċess ta' tiġdid ekklesjali Knisja Waħda Vjaġġ Wieħed u aħna ħassejna li dat-dokument huwa forsi daqsxejn twil għal ħafna żgħażagħ u jista' jkun daqsxejn daunting biex anke jaqbduh bidejhom jużawh. Però xtaqna li anke żgħażagħ Maltin ikunu involuti f'dal proċess allura ħsibna li nippubblikaw dal-dokument qasir Knisja Waħda Vjaġġ Wieħed għall pastorali maż-żgħażagħ biex verament anke bħala żgħażagħ Maltin jidħlu f'dan il-vjaġġ ekklesjali flimkien mal-kumplament tal-Knisja għax huma wkoll parti mill-Knisja tal-lum. Imma Bħala kontenut dal-ktieb huwa simil ħafna tad-dokument oriġinali jibda b'nota ta' merħba mingħand MCYN, nota dwar l-għażla tal-ikona ta' Emmaus għal dal-vjaġġ sinodali, it-timeline tal-proċess li wassal għad-dokument oriġinali kif ukoll stedina għal vjaġġ sinodali. Imbagħad hemm it-8 kapitli li nsibu fid-dokument oriġinali. Kull kapitlu jibda vers mill-iskrittura, dal-versi huma meħodin mit-Testament il-Ġdid kollu, daw ivarjaw naqra mill-oriġinali għax fid-dokument oriġinali il-versi huma meħodin mill-istorja ta' Emmaus. U kull vers insibuh fuq stampa. L-istampi ta' dan il-ktejjeb kollha għandhom ħsieb warahom, ġifieri qegħdin hemmhekk biex jgħinu riflessjoni u mhux biss għad-dera. Kull kapitlu mbagħad għandu numru ta' punti prinċipali li huma l-istess bħad-dokument oriġinali. Huma miktubin ħafna iqsar, ma stajniex nikbu dak kollu li hemm fl-oriġinali imma provajna nieħdu l-qalba ta' kull punt u nikdbuh f'paġna jew tnejn. Li ndunajna wkoll li ma xtaqniex li dal-ktieb ikun xi ħaġa li naqraw u nirriflettu biss u mbagħad ma nagħmlu xejn dwaru, allura ktibna dawk li qegħdinilhom stediniet. F'kull kapitlu hemm numru ta' stediniet li huma sentenza jew tnejn biex jgħinuna nirriflettu fuq fejn aħna msejħin immorru bħala Knisja. Id-disinn ta' dokument ukoll jgħin fuq dal-enfasija l-istedina kif tistgħu taraw qegħdin kulur differenti u jisalajn tiġbed lejhom ukoll. Fl-aħħar tad-dokument hemm ukoll paġna b'referenza għall-impenn tad-dijoċesi għall-4 snin li ġejjin. Ma stajniex nikdbu dak kollu li ħadd tagħmel id-dijoċesi, però għamilna referenza għall-website tad-dijoċesi li hemm miktub kollox fiha. Ukoll fl-aħħar hemm sezzjoni ta' definizzjonijiet ta' xi kliem teoloġiċi li użajna fil-ktejjeb u li mhux bil-fors kulħadd ikun jaf x'ifissru eżatt. Li nixtieq insemmi wkoll u li l-ktieb huwa kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Ekku, kif qalet Emma l-ktieb kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż tista' taqrah faċilment f'nofsija jekk trid, però ovvjament mhuwiex l-intenzjoni. Kif qalet Emma, kull kapitlu jgħin biex jekk persuna jew grupp jixtieq jagħmel mument ta' riflessjoni, mument ta' talb jibda bil-viżwal, qed jara l-immaġni, qed jirrifletti fuq l-immaġni, fuq l-iskrittura, it-test u l-istedina. Hemm proċess sħiħ. Dal-ktejjeb inti ġa intbagħat lill-gruppi kollha taż-żgħażagħ, lill-parroċċi kollha, lill-movimenti lajkali u reliġjużi u xi persuni oħra. Ġifieri min m'għandux però jista' jibgħatilna email fuq youths@maltadiocese.org jitlobna kemm kopji bil-Malti u kemm bl-Ingliż jew nkella jidħol fil-website tagħna mcyn.org u jiddownloadja b'xejn il-verżjoni diġitali. Dan kien biss l-ewwel pass tagħna f'dan it-tiġdid ekklesjali mhuwiex ħloqna dan u tlaqna u spiċċajna. Dan huwa pass batnieh lill-gruppi taż-żgħażagħ liż-żgħażagħ infushom biex aħna mbagħad naslu għat-tieni pass, is-smigħ fuq l-erba' titudnijiet imsemmija fid-dokument stess li nisimgħu, li nilqgħu, li nakkumpanjaw, li noħorġu. Aħna sejrin nisimgħu, ħanisimgħu lill-żgħażagħ dak li għandhom xejdulna dwar dar riflessjonijiet, dwar riflessjonijiet oħra dwar il-Knisja u dak li tħossu li Alla tgħidilhom fil-ħajja tagħhom biex verament ikun nistgħu nakkumpanjaw il xulxin f'dil mixja ta' fidi biex nilqgħu l-xulxin, nakkumpanjaw il xulxin imma finalment anke biex noħorġu l-barra nwasslu dan il-teżor li għandna fil-ħajja tagħna il Ġesu Kristu mas-soċjetà Maltija bħala Knisja waħda Maltija. Jekk xi ħadd għandu xi mistoqsijiet jista' jibgħatilna email faċilment fuq youths@maltadiocese.org jew ċemplilna fl-uffiċċju tagħna. Grazzi. Grazzi.